Għalkemm il-Moviment ġab il-permess tal-istazzjon 1 tal-prezentatur Norman Hamilton kif kien mitlub mill-kap eżekuttiv tal-Awtorita tax-Xandir Kassar, l-istess awtorità iżda waqfet dawn ir-riklami milli jkomplu jixxandru. Il-Moviment jgħid li fl-ispots tiegħu huwa żamm b'mod fidil mad-diskors li qal Monsinjur Charles Vella. U kien għalhekk li s-sibt filgħodu stiednu lill-ġurnalisti kollha biex jaraw l-intervista sħiħa ma' Monsinjur Charles Vella kif kienet ħarġet fil-programm u anke iż-żewġ spots tal-Moviment li ħadmu fuqha. Fi spot wieħed il-Monsinjur jgħid li d-divorzju ma jbeżżawx u li ma jistax jagħlaq għajnejh għal dawk il-koppji li qegħdin isofru. Divorce does not scare me. Il-fatt fejn hemm id-divorzju ma jfissirx li spiċċa iż-żwieġ Kattoliku, li spiċċat il-familja Kattolika. Fi spot ieħor jgħid li ma nistgħux noqogħdu nbeżżaw lin-nies fuq id-divorzju għax-xorta qed jittieħed minn barra. 230 minn dawna separati marru barra ħaddu d-divorzju. U jiġu Malta u d-divorzju tagħhom rikonoxxut. Mbagħad hemm il-kwestjoni l-oħra tal-cohabitation u d-drittijiet tat-tfal. Mhux veru li d-drittijiet tat-tfal huma safeguarded, għad hemm ħafna drittijiet oħra li dawn it-tfal qatt m'għandhomx. Waħda minnhom li kapaċi l-iskola jgħidu li ommi u missieri huma rikonoxxuti mill-Istat, huma ċittadini bħal kulħadd mhumiex ta' serje B jew serje C. Il-klipsijiet ta' Monsinjur Charles Vella ser ikun aċċessibbli fuq YouTube. Jeffrey Policino Orlando qal li d-diskors tal-Monsinjur kien wieħed mill-fatturi li stimulah biex jippreżenta l-Private Members Bill dwar id-divorzju. Il-Moviment Iva d-Divorzju Iva Żwieġ qal li nhar it-tnejn li ġej ser irressaq lill-Awtorità tax-Xandir quddiem il-Qorti Kostituzzjonali. Fl-aħħar tal-attività Jeffrey Policino Orlando appella għal min jista' jgħin finanzjarjament lill-Moviment Iva għad-Divorzju Iva Żwieġ.